Fil-bidu tas-sajf, James Gatt kien fuq titjira mill-Iskozja għal Malta meta nżertaħ din it-tieqa tal-ajruplan. Beda jipprova jara fejn kien. Madankollu ma setax jara fejn kien minn fejn kienet għaddejja titjira jew kemm kienet fadal biex jasal Malta. Muntanji bdejt ngħid, imma kemm fadal ħin? Kif wasalna f'dal punt u fl-istess ħin minn fejn ħanaddu? Tweġibiet li abbord ħafna titjiriet Ewropej mhux dejjem ikunu disponibbli għaliex il-konnessjoni tal-internet għajla tiffunzjona jew tkun limitata. Minn din il-kurzità twildet Offlight, app għall-Android li tikkalkula r-rotta probabbli ta' titjira taħdem mingħajr ħtieġa ta' konnessjoni kontinwa tal-internet ukoll. Qabel it-tluq, il-passiġġier idaħħal l-ajruport li minnu jkun se jaqbad it-titjira, id-destinazzjoni li jkun sejjer fiha u l-mudell tal-ajruplan. Minn hemmhekk, l-app tuża data disponibbli biex tfassar rotta kemm jista' jkun qrib dik li x'aktarx segwi l-ajruplan. Meta bdejt nara li kollox qed jaħdem, bdejt nuża r-rotta ta' Londra għal New York City li ovvjament hija waħda twila. Konċert li ovvjament mhux qed jaqbas il-ħin, mhux qed jagħmel kalkoli iktar ostra mill-realtà u skont l-ajruplan. James spjega li l-app tqis il-punti ta' navigazzjoni u żoni tal-ispazju tal-ajru li jevitaw titjiriet. Madankollu r-rotta murija tibqa' stima għaliex il-kors effettiv ta' titjira jista' jinbidel skont it-temp, skont it-traffiku tal-ajru u anke d-direzzjonijiet mogħtija lil bdoti. L-inġinier Żagħżugħ diġà kellu esperjenza fl-iżvilupp ta' apps speċjalizzati. Għal Offlight u għamel ukoll użu minn data u teknoloġija marbuta ma' simulaturi ta' titjir dawk li jintużaw fit-taħriġ tal-bdoti. L-app hija b'xejn tista' tintuża l-titjiriet osra kif ukoll għar-rotot fuq distanzi itwal, fuq mobiles u tagħmir kompatibbli ma' sistema Android. U bekk mistoqsija sempliċi minn ma tieqa ta' ajruplan inbidlet f'għodda li tista' tagħmel il-vjaġġ aktar interessanti għal passiġġiera oħrajn.